Il-pandemija tal-Covid kompli taħsat il-ħajja ta' aktar persuni kif fl aħħar mara ta' wieħed u sena u raġel ta' 89 sena tilfu ħajjithom waqt li kienu pożittivi għal dan il-virus. Bit-total mwiet issa jitla għal 487. F'dawn l ewwel tmin tas ta' s-sena l-ġdida s-fortunatament il-fu ħajjito waqt li kienu pozittivi. Bejn il-ġima u ġew il-reġistrati 762 ka' dan fil-waqt li kienem 1107 personi li kienu meqjusa bħalam fejqa dan ifisser biex il-kazi attivi bħalissa jammontaw għal-14,615. Il-persuni rikoverati fl-isptar materdej jissa tela għal-127 b persuni għetjina taw il-kura fit-taqsima tal-kura intensiva. Din iż-żida fil-persuni li għet kollom jitlu l-isptar għet komplit poġipis fuq settur tas s fejn anke għet kunem xidew minn fa' puntamenti għal operazzjonijiet minuri. Sassib tina taw total ta' 269.000 doza tal-booster. L-appell tal-autoritajiet tas saħħa jibqa' wieħed ta' kawtela u sabiex kulħadd jieħu ħsieb xulxin permezz tal maskra protettiva tinżamm id-distanza soċjali u jitħarsu il miżuri kollha ta' mitigazzjoni.